Iż-żonqor f'Witiline u baċir numru 1 f'Bormla se jkunu s-siti li jospitaw l-American University of Malta. Investiment ta' aktar minn 100 miljun euro fil-qasam edukattiv li dwaru il-Gvern u l-investituri kienu jikkonsultaw fl-aħħar ġimgħat. Il-Prim Ministru spjega li l-Gvern irċieva 626 sottomissjoni meta nieda eżerċizzju ta' konsultazzjoni pubblika biex jintgħażel sit alternattiv. Din kienet l-ewwel darba fl-istorja li l-Gvern għamel eżerċizzju bħal dan fi proġett maġġuri. Kien spjegat li l-ebda minn dawn is-sottomissjonijiet ma kienet tinkludi art tal-Gvern ta' 90,000 metru kwadru f'żoni ta' żvilupp. Mis-sottomissjonijiet 428 kienu validi, 198 ma kinux, għaliex pereżempju ma proponewx sit alternattiv jew inkella proponew proġetti li ma kinux fin-naħa ta' isfel ta' Malta. Hawn ħarġu 169 sit alternattiv, dawn tniżlu għal 12. L-ebda sit minn dawn mod individwali ma kien joffri l-ispazju meħtieġ għall-Università. Il-Gvern Malti ddeċida li jaqsam l-American University of Malta fuq żewġ siti. Hawn l-investitur propona li fl-ewwel sit ikun hemm 3 kulleġġi: il-Fakultà tal-Inġinerija, dik tal-Komunikazzjoni u Teknoloġija tal-Informatika u Fakultà tal-Health Sciences. Dawn se jsiru iż-żonqor iżda minflok l-iżvilupp ta' 90,000 metru kwadru ODZ kif imħabbar f'Mejju se jkunu żviluppati biss 18,000 metru kwadru barra miż-żona tal-iżvilupp. 80% inqas mill-proposta oriġinali. Fiż-żonqor ukoll se jkunu żviluppati 13,000 metru kwadru li huma fiż-żona tal-iżvilupp. Mill-livell ta' triq il-bini f'din iż-żona mhux se jaqbes l-erba' sulari. Se tkun qed tinbena pitch tal-water polo ġdida permezz ta' riklamazzjoni tal-art, proġett ieħor għan-naħa ta' isfel ta' Malta. Se jsir Park Naturali Nazzjonali skont kif kien indikat fil-pjan lokali tal-2006 u li qatt ma ġie imwettaq. Dan se jkun fih 908,000 metru kwadru ta' art. Fit-tieni sit ikun hemm żewġ kulleġġi oħra, Fakultà tal-Business u Management u Fakultà tal-Arti u l-Edukazzjoni. Huwa dan li se jsir f'baċir numru 1 f'Bormla. Dan huwa sit ta' madwar 10,800 metru kwadru li se jwassal għal riġenerazzjoni taż-żona. Il-faċċata tal-baċir se titħalla kif inhi iżda se tkun restawrata. Il-proġett jaħseb ukoll għal parkeġġi bi 300 spazju għal parkeġġ f'Marsa Skala u 150 oħra f'Bormla. Il-proġett huwa soġġett għal liġijiet u l-policies applikabbli, inkluż l-istudji ambjentali, il-proċess ta' evalwazzjoni u approvazzjoni mill-MEPA.